Wasal iż-żmien li nwarbu l-aħmar u l-blu u nħarsu biss lejn il-ġid komuni. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch waqt laqgħa li kellu s-sibt mal-Kumitat Reġjonali ta' Għawdex, mal-Kumitati Sezzjonali u mas-Sindki u Kunsillieri Għawċin. Laqgħat li matulhom il-kap tal-Partit Nazzjonalista wiegħed li ser ikun preżenti minn tal-inqas nofs ta' nar kull ġimgħa fil-Gżira Għawċija. Dan sabiex iżomm kuntatt kontinwu man-nies. Bla dubju huwa importanti anzi imperattiv illi nkomplu nżommu l-preżenza tagħna mal-kumitati reġjonali u mal-konsilliera u l-kandidati tagħna xi dak huwa parti essenzjali tal-ħidma politika tal-Partit Nazzjonalista u dik hija proprju wkoll wiegħda li għamilt matul il-kampanja elettorali għal kap tal-partit illi jiena ser inkun inżomm kuntatt ma' kulħadd anke ġew Għawdex. Jiena waħda mill-wedi tiegħi kienet proprju li kolli preżenza mill-inqas darba f'ġimgħa ġew Għawdex biex bħala kap tal-partit dejjem iżomm mill-Għawdex għal qalbu u nkomplu nsaħħu il-preżenza tal-partit ġew Għawdex. Illum kelli merħba sabiħa u laqgħa sabiħa mal-Kumitat Reġjonali ta' Għawdex, issa anke mal-Kumitati Sezzjonali u mal-Kunsilliera ta' Għawdex u bekk nkomplu għaddejjem b'kuntatt dirett biex dejjem insaħħu l-ħidma tal-politika tal-Partit Nazzjonalista man-nies u qalb in-nies. Is-sibt filgħodu il-kap tal-Partit Nazzjonalista sebaħ fil-Gżira Għawċija, hekk kif is-sub headquarters ta' Sannat huwa mexxa żewġ laqgħat importanti fejn ġie milquh b'ċabċib u entużjażmu u fejn dwew il-kliem Għawċi fost l-Għawċin. Waqt il-laqgħa mal-Kumitat Reġjonali kien hemm preżenti id-Deputat Chris Said u anke il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għat 13 il-distrett. Preżenti kien hemm ukoll is-Segretarju Ġenerali Charles Bonello. Il-President tal-Kumitat Reġjonali Paul Buttigieg irrimarka l-kuraġġ kbir li kellu Alex Borch biex għamel dan il-pass, anke għal fatt li huwa Għawċi. Il-Kumitat Reġjonali wieħed is-sapport tiegħu lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch u li ser ikun hemm ta' spalla għal dak kollu li jkollu bżonn il-Partit Nazzjonalista. Alex Borch insista illi ma jridx li l-Kumitati Sezzjonali jkunu hemm biss biex jiġbru t-tesseri u jagħtu s-sosten tagħhom fil-maratoni. Iżda millum il-qudiem huma ser ikunu l-qalb tal-Partit Nazzjonalista fl-irħula. Lill-membri tal-Kumitat Reġjonali, tal-Kumitat Sezzjonali u lis-Sindki u Kunsillieri, Alex Borch wiedhom li l-Partit Nazzjonalista ser jaħdem b'saħħa biex ikun gvern alternattiv. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista għalaq dawn il-laqgħat b'ringrazzjament għall-ħidma li qed issir mill-attivisti Għawċin, ħidma mill-qalb li hija turija tal-imħabba li għandhom għall-pajjiż u għal Għawdex b'mod partikolari. Intant sar magħruf li fil-ġranet li ġejjin il-kap tal-Partit Nazzjonalista ser ikun qed iħabber is-segretarjat tiegħu.